Tul din il-ġimgħa fil-Kulleġġ San Nikola fin-Naxxar qed jiġu organizzati diversi attivitajiet marbuta mal-lingwi. L-istudenti mit-tieni sar-raba' sena tas-sekondarja tellgħu programmi varji biex jesponu iktar il-kultura, il-lingwa u tradizzjonijiet ta' 7 pajjiżi li jħaddmu l-lingwi li jistudjaw l-istudenti f'dan il-kulleġġ. L-għan ta' dawn l-attivitajiet huma li t-tfal isiru iktar konxji tal-kultura ta' pajjiżi oħra biex jikber ir-rispett u l-apprezzament tar-rikkezzi kulturali u soċjali ta' popli oħra. Dan kien propju il-messaġġ ta' tfal. Iktar milli nitgħallmu aħna iktar biex jitgħallmu l-istudenti oħra fuq il-kultura ta' Spanja, speċi aħna dawn l-affarijiet nistudjawhom waqt il-lezzjonijiet, hija kultura sabiħa ħafna. Issa nixtiequ li nuru l-istudenti l-oħra kemm għandha kultura sabiħa Spanja. Hawnhekk l-ikel tradizzjonali Ġermaniż u għandna wkoll xi xorb tradizzjonali Ġermaniż. Fuq wara għandna wkoll xi ċarċ magħmula mill-istudenti li jinkludu xi informazzjoni dwar personaġġi famużi Ġermaniżi kif ukoll xi festi importanti. Bla dubju minn dawn l-attivitajiet joħroġ ukoll l-element artistiku ta' tfal. Dan huwa Berlin Tower, ġifieri fuq għandu restaurant li il-ballun li qed idur u fuq huwa l-area ta' Berlin. Ħafna xogħol ġifieri, xtajt affarijiet minn barra u ħaddimtu bil-kompjuter. Ovvjament ma tonqos l-eżibizzjoni dwar il-lingwa tagħna, il-Malti. Aħna u Malta għandna rsin uniku, il-sin li għandna nkunu ferm kburin bih. Issa hawnhekk aħna minna eżibizzjoni dwar Malta in ġenerali. Għandna awturi, għandna kif iżviluppa l-insin Malti, fih 3 elementi ewlenin kif nistgħu naraw hawnhekk, ir-Romans, l-Anglosassu u s-Semitiku. L-eżibizzjoni prattikament fiha minn kollox. Sabiex it-tfal ikunu mħeġġa jiktbu bil-lingwi li qed jitgħallmu, l-istudenti ttieħdu b'sorpriża meta l-librerija tal-kulleġġ kienet trasformata f'xena ta' delitt. L-idea wara dan il-proġett innovattiv kien li tkun stimulata l-oriġinalità tat-tfal fil-kitba.